Il-Gvern ta' Roberta Bela ma jridx jisma' l-appelli tar-residenti fid-dar tal-anzjani ta' Bormla u jum wara ieħor qiegħed jinsisti li jinjora l-fatt li dawn il-persuni ma jridux joħorġu minn Bormla jew mill-Kottonera, ma jridux jitilqu lil sħabhom u t-tieni familja tagħhom. Dan fil-waqt illi l-Ministru responsabbli mill-anzjani Joe Etienne Bela għadu ma spjegax bi preċiż għal ma raġuni jrid jisgombra 120 resident minn din id-dar u jisparparihom fid-djar madwar Malta, meta lanqas biss għatem pjanijiet u permessi sottomessi mal-awtorità tal-ippjanar għat-twaqqiħu bini mill-ġdid ta' dar. Intervistata fil-programm NetLife, id-deputata nazzjonalista u kelli mal-anzjanità attiva Paula Mifsud Bonnici saħqet illi l-Partit Nazzjonalista dejjem emmen illi indipendentement minn fejn inti kulħadd għandu jkollu dar residenzjali xierqa anke fil-Kottonera. Ma nippermettix illi għax għandek dar illi mbniet 28 sena ilu dan il-gvern irid iħotta. Għaliex irridu nħottuha? Biex nollu l-standards hemm għalfejn inħottu dar tal-anzjani, għaliex ma nkunux qed inbidluha b'tali mod illi iva tkun qed tirrispjettja l-standards għoljin illi ħaqhom l-anzjani tagħna. Aħna we are all for. Imma xett iġiel lill-gvern illi jwaqqa din id-dar. Għalfejn dal-misteru kollu. Il-Ministru Bela għadu lanqas biss spjega meta se jkun qiegħed isir dan it-twaqqih u meta se jitlesta dan il-proġett li ċertament mistenni kaxkar snin. Paula Mifsud Bonnici sostniet li hija pretendiet li l-Ministru Bela jippreżenta r-rapport li għandu fideħ u li juri suppost għal liema raġuni din id-dar għandha taqa' iżda sal-lum dan għadu misteru. Kif tiddeċiedi li se tkun qed tagħlaq id-dar meta inti fl-aħħar mill-aħħar waqqaf tidħul tal-anzjani mid-dar propju ftit ġimgħat ilu? Għaliex baqa' jdaħħal l-anzjani, ir-residenti fid-dar tal-anzjani? Għaliex qiegħed jagħmel rilokazzjoni tagħhom meta da għas għandu applikazzjoni, m'hemmx applikazzjoni quddiem l-awtorità tal-ippjanar. U allura x'inhi dil-għaġla? Hija komplit tisħaq illi l-IM tenders maħruġin u inqas il-Ministru jidher illi għandu idea li l-post huwa Urban Conservation Area fatt illi għaf ikun problematiku twaqqih ta' residenza kollha. Jidher ukoll illi ħadd mill-Gvern ta' Bela ma huwa qed ikun sensittiv jew empatiku biżejjed sabiex mhux biss joħsieb lill-anzjani tagħna b'mod fiżiku, iżda is-saħħa mentali ta' dawn in-nies qed tingħata l-ġenb b'mod assolut. Dan kif l-esperti qed jisħu illi fatt bħal dan jaf jikkawża trauma kbira lil dawn l-anzjani u jikkawża dak illi medikalment huwa magħruf bħala relocation stress syndrome. Stress fuq l-anzjani li mhux biss ibidlu l-post u l-ambjent ta' madwarhom iżda joħorġulhom mir-rutina mill-lokalità illi huma mdorrijin fiha umorhom kollu l-qraba u ħbieb illi jgħixu hemm u jċaħduhom minn sħabhom ir-residenti l-oħra. Paula Mifsud Bonnici insistiet illi mhux sew illi l-anzjani qed jiġu trattati b'dan il-mod.